Il-kunċert tema 79 li l-Partit Laburista qed jorganizza biex ifakkar l-40 sena mill-ħelsien ta' pajjiżna se jkollu 15-il kantant. Kantanti li se jingħaqdu mal-orkestra ta' 40 ruħ tal-Maestro John Brown biex is-serata tad-9 ta' Marzu f'Dar il-Mediterran se tkun waħda tal-livell għoli u divertiment li ma bħalu. One News jista' jiżvela uħud minn dawn il-kantanti. Mary Spiteri, Claudia Faniello, Brooke Borch, William Manjon, Lawrence Gray, Glenn Vella u Tiziana Calleja se jkunu fost l-ismijiet magħrufa li se jikkumpanjaw lill-Maestro Joe Brown u l-orkestra tiegħu. Żorna l-Maestro Brown fl-istudio tiegħu fejn diġà beda bitħejjiet biex jaddatta uħud mill-aqwa suċċessi tal-1979 għal dawn il-kantanti. Bħalissa d-dej b'ritmu maġġel il-kunċert qed nikteb ġifieri ħafna songs. Mhix faċli ovvjament għax tal-1979 biss qed nażlu, però b'ritmu maġġel li iktar minn nofsu diġà les ġa miktub. Fil-waqt li aktar kantanti se jkunu żvelati fil-jiem li ġejjin, One News jista' jikkonferma li nofs dawk il-kantanti li se jieħdu sehem irrappreżentaw lil Malta fil-Eurovision. Se jkun hemm kantanti ġodda li xorta ta' fuqhom, però ġodda, mhux li nużaw is-soltu ħafna ġifieri, però se jkun hemm ukoll dok li nsejħulhom minn inverted veterani. Se jkunu hemm ukoll iva, se jkollna taħlita sabiħa. Kif qed ngħidu xogħol tal-1979, però b'orkestra u l-kantanti maqudin magħna. Il-biljetti għal din l-attività tal-Partit Laburista mexjin b'ritmu maġġel u s-sala ewlenija ta' Dar il-Mediterran daq tkun mimlija. Għalhekk dawk li jixtiequ jattendu l-kunċert għandhom jixtru l-biljetti minn fuq is-sit mcc.com.mt jew mill-Booking Office ta' Dar il-Mediterran. Biljetti jinbjaw ukoll miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-ħinijiet tal-uffiċċju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.